u hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għalhekk Ġesu seta' jafda kompletament lill-Missier. Għaliex Ġesu kien mimli b'dan l-Ispirtu tal-Eżis tiegħi li aħna għandna bżonn tassew nitolbu din il-grazzja biex nafdaw lil nfusna f'idejn Alla fil-ħajja tagħna. Irridu nkunu nies mimlijin bl-Ispirtu ħbieb. Però sabiex nistgħu ngħixu dan kollu fit-talb, jeħtieġ li insibu wkoll mezzi konkreti, prattiċi, se nagħmlu biex nitolbu. L-ewwel ħaġa konkreta li titgħamel biex titlob hija sempliċi. Si post. U ma nqgħodx nġibu l-iskuża li Alla qiegħed kullimkien. Għax Alla qiegħed kullimkien għalina, imma aħna maħniex kullimkien għalih. Inti f'nofs disko tista' tkun moħħok falla? Kontinwament? Tantx naħseb. Fuq ix-xogħol tista' tkun moħħok falla kontinwament? Ma tantx naħseb li tagħmel xogħolok. Jiġifieri Alla hu preżenti għalina kullimkien, vera, imma aħna maħniex preżenti għalih kullimkien u dik vera wkoll. Mela rridu konna saqajna mal-art u nsibu post fejn int tista' titlob. Nissuġġerilkom li fid-djar tagħkom il-kol kemm intom ikollkom prayer room żgħira. Jekk m'għandekx fejn, neħħi s-senduq, neħħi xi ħaġa, ara neħħi xi biċċa teħdux għalikom imbarazz li jista' jkollok u għamel xi ħaġa iktar minflok senduq tagħmel artal, mhux aħjar? Mhux biex tagħmel kappella d-dar, ħadd mhux jqaddes għandek tinkwitax. Imma biex tkun tista' tinġabar titlob. It-television taf kemm għandu postijiet komdi fid-dar tagħna? Ejjew, jekk hemm bżonn poġġu dak f'post komdu. U għamel post komdu biex titlob. Flok living room, għamel praying room. Però bżonn nisistija, jekk aħna nemmnu li fil-familja tagħna bżonn nitolbu, iridu noħolqu ambjent ta' talb. Għandi mhux biex tgħidik kemm idea sabiħa ta' għandi sejrin hekk. Illum kif titlaq id-dar, mur wara se tagħmel. U mur għamilha. Fiha tista' tagħmel il-Bibja, tista' tagħmel ġbija ta' Ġesu mislub, ġbija tal-Madonna, b'xafej tagħmel ħafna affarijiet. Imma li inti jkollok rokna deċenti fejn tista' tinġabar titlob. Anke jekk ma titlobx, il-fatt li jkollok rokna hekk tfakrek li għandek titlob. Irridu nsibu ħin biex nitolbu ħbib tiegħi. Biex nitolbu dessa konkreti, irridu nsibu ħin biex nitolbu. Ħin biex titlob ftakar li qatt m'għandek. Jekk ħatitlaq mill-premessa jekk ħansib ħin ħanitlob, mela qatt ma ħatitlob. Ħin biex titlob m'għandekx. Għax aħna meta jkollna x'nagħmlu l-ewwel ħaġa nagħmlu naqtaw it-talb. Ħin biex titlob m'għandekx, full stop. Il-ħin trid tagħmlu biex titlob. Mother Teresa kienet tgħid trouble yourself to pray. Tħabad biex titlob. U din hija deċiżjoni konkreta li trid tieħu. Fix ħin se tibda titlob. Ovvjament, jekk qed titlob qabel torqod u torqod qabel titlob tispiċċa. Oqgħod attent li ma tażilx dawk il-ħinijiet. Jiġifieri sib ħin tajjeb għalik biex titlob. Jekk hemm bżonn, naqqas ftit mit-television fil-għaxija, orqod kmieni u qum ftit filgħodu. Ma ħtid tagħmel xi ħaġa ħin. Il-ħin mhux ħajjiġi biex titlob daħħalha frasek din. Hija daħqa fil-wiċċ li tgħid nitlob jekk ikoll il-ħin u tgħid li m'għandekx ħin titlob. La sens jekk tkun nisrani vera. Sib ħin biex titlob. Jien naf nies li għamlu sagrifiċċji. Naf nies li b'sagrifiċċju tilfu ħin ta' xogħol biex ikollhom ħin deċenti għal qudiesa biex jitolbu. Bis-sens. Hemm bżonn nagħmlu kull sagrifiċċju biex nitolbu ħbieb. It-talb tiegħi iridu narfu wkoll li huwa arti. Hemm bżonn min jgħallimna kif nitolbu. Taħsibx li ħadd mur titlob u taf titlob, l-apostli wkoll ħassew il-bżonn. Il-Ġesu jgħidulu għallimna nitolbu mulej. Hemm bżonn min jgħalmek kif titlob. Dak ifisser fittex min jgħalmek biex titlob, mhux ġej xi ħadd iħabbatlek u jgħidlek ejja nagħlmek titlob, dawk li jħabtulek jew b'xi reklam jiġu. Jew hawn xi prodott ġdid u jiġi jippruvaw tulek, ovvjament biex jagħmel ġid lilek imma biex jieħdu flusek, imma ġifieri ħadd mhux jħabbatlek il-bib jgħidlek oj, ġejna nagħlmuk titlob.
Le. Mur fittex int minn se jgħalmek titlob. Ġwanni Pawlu t-tieni kien xtaq li l-parroċċi tagħna ikunu skejjel tat-talb. U dejjem bżonn narawha fil-ħidma tagħna fil-parroċċi. Kemm il-ħajja tat-talb qed nagħtuha priorità. Kemm qegħdin nagħlmu anke aħna bħala saċerdoti. Kemm qegħdin nagħlmu n-nies jitolbu. Kemm qed nipprovdulkom mumenti ta' talb diċenti. Kemm il-knejjes tagħna huma ambjenti biex titlob u mhux mużewijiet. Kemm tassew qed nofru u nagħlmu n-nies. Forsi appell nixtieq nagħmel fil-Knisja hemm dawk li jisuħulhom reliġjużi, ġifieri patrijiet u sorijiet, dawn għandhom fundatura qaddisin kbar bħalma kien San Franġisk, illi għandhom arricchiment kbir fejn jidħol it-talb. Ejju nfittxu anke daw lejjun tat-talb. Il-Knisja tippreżentalna b'mod partikolari hekk żewġ qaddisin importanti fejn tidħol il-ħajja tat-talb li huma San Ġwan tas-Salib u Santa Teresa ta' Ġesù jew Santa Teresa d'Avila. Ejjew nfittxu anke li naqraw fuq it-talb kif għandna nitolbu. Ejjew nimpenjaw lil nafusna żistijej. It-talb ma jiġik spontanju u di importanti għax illum nagħtu ħafna valur it-talb spontanju huwa tajjeb. Huwa tajjeb. Però mhux biżejjed. Jekk irridu nikbru fil-profond u nifhmu kif jaħdem ir-relazzjoni tal-Alla fit-talb, jeħtieġ li nsibu min jgħallimna. Għandna bżonn gwida spiritwali fil-ħajja tagħna li jmexxina fil-ħajja tat-talb. Biex kif qedtilkom kif jgħid Ġwanni Pawlu t-tieni, it-talb hija arti. U arti bħal kull artist ieħor ikollu dispożizzjoni fih li jpenġi imma għandu bżonn min jgħallmu kif jirfina it-tpinġija tiegħu. Mument qawwi ta' talb li nħeġġiġkom għalih hija l-adorazzjoni Ewkaristika ħbib tiegħi. Fittxu, grazzi tal-Alla u Malta għandna tant kappelli fejn is-sagramenti huwa espost. Għamlu ħilitkom. Anka jekk taqaf għal 5 minuti, iqaf 5 minuti. Dak il-5 minuti jgħidu hija 5 minuti mela jgħid, iqaf għalihom. Tkun għaddejjem quddiem kappella għandek il-ħin, jew sib il-ħin. Mur. Ġesu qed jistennik. Ġwanni Pawlu t-tieni darba qalilna fl-1980 f'ħames ix-xirka. Il-Knisja u d-dinja għandha bżonn l-adorazzjoni Ewkaristika. Ġesu qed jistennina f'kull tabernaklu sabiex aħna mmorru nżuruh u npattu b'imħabbitna għan-nuqqasijiet kbar li jsiru fid-dinja kontrih. Il-mulej eżistijej huwa ċan li jiltaqa' magħna fl-Ewkaristija. Ejjew napprofettaw ruħna. U jekk fil-parroċċa tiegħek għad m'hemmx kappella fejn Ġesu espost, tħabat għalhekk dak proġett validu fil-parroċċa tiegħek. Mur dejqu l-kappillan, tinkwitax għamil bħal dik il-mara tal-Vanġelu, mur dejqu sakemm jeħles minnek u jagħmilha. Imma b'affittaħ. Tinkwitax. Semma leħnek fejn għandek issemmaw għall-affarijiet tajbin u ġusti fil-Knisja. Ħalli Knisja tkun tassew ikollha l-Ġesu u l-ħajja tat-talb fiċ-ċentru. Mument ieħor eżisti nħeġġixkom fejn jidħol it-talb hija li nitolbu bil-Bibja. Li naqbdu l-kelma tal-Alla mhux biss nistudjawha u nitalmuha, imma nitolbu biha dik li nsejħulha lezzjo divina. Li inti tkun tista' taqra silta kuljum il-Vanġelu, l-ewwel taqra, tirrifletti fuqha u titlob fuq dak li l-mulej jkun miss il-qalb tiegħek bih f'dak li inti qrajt. Għall-grazzja tal-Alla llum nsibu diversi metodi kif aħna nistgħu jiġu fidejna anke siltiet apposta għall-qari tal-kelma tal-Alla. Aħna l-Partit Kapuċċini nippubblikaw rivista Kliem il-Ħajja. Jekk m'intomx abbonati fiha, abbonaw, dan mhux reklam, dan huwa ruħkom. All right? Sabiex verament nikbru għandna metodi prattiċi kif nistgħu nikbru fil-qari u fit-talb bil-kelma tal-Alla. Ħaġa oħra importanti jeżisti fejn jidħol it-talb huwa s-silenzju. Id-dinja tagħna saret wisq storbjuża. Kemm nies mixin bil-headphones f'widnejhom. Kemm nies mixin b'mobiles imwaħħlin ma' widnejhom. Jew bl-earphone, bil-Bluetooth. Dejjem iridu nisimgħu. Nies li ma jafux joqogħdu f'darhom jekk it-television mhux mixgħul. Jekk ir-radju mhux jagħti. Jekk il-mużika